In-nefqa tal-Gvern fuq pensjonijiet tal-irtirar ammontaw għal aktar minn 500 miljun euro għas-sena 2017. Dan ġie żvelat f'rapport maħruġ mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qabel jiġi ċċelebrat il-Jum Internazzjonali tal-Anzjani fl-ewwel ta' Ottubru li ġej. Ir-rapport jispjega kif sa tmiem is-sena li għaddiet f'Malta kien hawn kważi 90,000 anzjan li għandhom 65 sena jew aktar u li dawn jagħmlu 18.8% tal-popolazzjoni. Dan ifisser li mis-sena 2007 kien hemm żieda ta' kważi 60% fl-anzjani. Ir-rapport juri li l-kwalità tal-ħajja għal dawn l-anzjani tjibet ukoll tul dawn l-aħħar snin. Infatti fl-2017 anzjan ta' 65 sena huwa mistenni li jgħix għal kważi 21 sena aktar, żieda ta' kważi sentejn mis-sena 2007. Ir-rapport jelenka wkoll informazzjoni provduta mid-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-ħarsien tal-Komunità li juru li 1372 persuna għamel użu miċ-ċentri provduti, flimkien ma' 150 anzjan ieħor li għamel użu mill-programm tal-Be Active. Barra minn hekk, nofs l-anzjani f'Malta bħalissa siefru barra mill-pajjiż tul is-sena li għaddiet, bil-maġġoranza jażlu destinazzjonijiet fl-Unjoni Ewropea. Intant f'waħda mill-laqgħat ta' konsultazzjoni ta' qabel il-budget ta' din is-sena, il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna wiegħed l-impenn tal-Gvern li jkompli jtejjeb il-livell tal-għajxin tal-anzjan fosthom bżieda oħra fil-pensjoni.